id-dejn li għandu l-Partit Nazzjonalista il-laħħaq miljuni kbar. Dan ikkonfermaħ Clyde Puli li tenna kif l-interessi ta' mijiet ta' eluf huma mażra ma saqajn il-Partit Nazzjonalista. Mela kemm id-dejn fil-Partit Nazzjonalista? 25 miljun vera d-dejn? Kbir. Ma kemm? Kbir. Nista' ngħidlek il-dejn huwa kbir, huwa ta' miljuni kbar. U hemm interessi għax dux diklar, l-interessi ta' mijiet ta' eluf fis-sena. Mela allura dak id-dejn jew aħjar dawk l-interessi huma mażra ma saqajt. Ġifieri ma tiċħaġx li l-PN għandu dejn ta' 25 miljun. Għandu dejn ta' miljuni kbar. Il-Malta Today irrapportat dwar id-dejn u l-kriżi li jinsab fiha l-Partit Nazzjonalista. Fost l-oħrajn semmit l-iskema sigrita ta' ċeduli li kienet saret taħt it-tmexxija ta' Simon Busuttil biex il-Partit Nazzjonalista ikun jista' jiddaħħal il-flus mingħajr ma jagħti rendikont u jgħaddi baxbax mill-iskrutinju tal-liġi tal-finanzjament tal-partiti. Intant Puli u l-fazzjoni ta' Delija qed ikomplu ripetutament ifakru li mit-tmexxija ta' Simon Busuttil wirtu sitwazzjoni finanzjarja ħażina. Xi ħadd iddeċida li jiddejja fuq numru ta' każini. Xaħt id-deċida illi għamer trust, xaħt id-deċida illi dal-kazini fil-fat jieħu l-flus kontrihom biex toħodhom lura titħallasom. Mela bieħhom ta' qabli daw il-kazini u niffirmhom jien. Kienu mibiju għajn qabel, kienu bil-konvenji qabel, kienu qegħdin f'dil-imbirka trust qabel. Dawn il-battuti minn Puli segwew dawk ta' Roberta Rigo li flittra tar-riżenja tiegħu minn Viċi Kap semma sitwazzjoni finanzjarja mwera tal-partit fl-istamperija. Arrigo kiteb li meta daħal fil-kariga sab li l-irħam ordnat mill-eks segretarju ġenerali Nazzjonalista Joe Saliba kien għadu ma tħallasx u isqanqas il-kontijiet tal-elezzjoni ġenerali tal-2008. Spjega wkoll li l-liċenzji tax-xandir kienu ilhom 5 snin ma jitħallsu. Idħol fuq 1.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq 1 permezz ta' 1 Play.